Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello f'waħda mill-kawżi tal-isptarijiet ġiet ddikjarat li l-prosekuzzjoni beħsieba tirtira r-rikors li għamlet f'Diċembru li għadda biex l-espert ewlieni Nederlandiż Jeremy Harbinson jixhed b'video conferencing minflok se tkun qed isir talba biex jixhed permezz ta' affidavits. Dan seħħ tnejn filgħodu kif fil-qorti komplet bil-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-konfront ta' numru ta' persuni inkluż l-eks Prim Ministru Joseph Muscat. F'affidavit ippreżentat fl-aħħar jiem l-Irlandiż Harbinson iddikjara li jrid jersaq lejn Malta la jexet imqarb video conferencing u lanqas irid ikun involut b'xi mod fil-kawżi li nbdew bażi tar-rapport tiegħu stess anke jekk spiċċat ħallas iżjed minn 11 miljun euro. Il-Qorti Maltija ddikjarat li Harbinson għal ħafna affarijiet żbaljati fl-istess affidavit u li jrid joqgħod għal-liġi Maltija, jiġifieri jrid ikun disponibbli kull meta jissejjaħ biex iwieġeb għal mistoqsijiet tad-difiża fil-kontroeżami kif stabbilit ukoll fil-liġijiet Ewropej u internazzjonali. F'kawża parallela l-Maġistrat Edwina Grima kienet ukoll qablet mad-difiża li m'għandhomx jinstemaw aktar xhieda qabel jagħti x-xhieda tiegħu Harbinson. Fil-kawża ta' tnejn wara li semet il-ħsieb tal-prosekuzzjoni, id-difiża talbet li qabel tintalab l-awtorizzazzjoni biex tiskatta tali proċedura li fi kliemhom hi waħda eċċezzjonali kemm fis-sens ġudizzjarju imma wkoll għall-akkużati li għandhom ordni ta' infriżar fuq rashom ta' 30 miljun euro. Il-qorti għamlet ċara li f'dan l-istadju ma tista' tieħu l-ebda deċiżjoni. Issa s-seduta li suppost kellha ssir fit-3 ta' Marzu li ġej biex jinstemaw aktar xhieda ġiet posposta għal April minħabba li t-talba tal-prosekuzzjoni mhux se tkun laħqet l-estiet.